Artiklu 23 tal-liġi tal-Konsilli Lokali kompli konferma kemm il possibilità ta' xoljiment tal-Konsilli ta' Taslima hija bbazata fuq il-konvenjenza politika tal-Partit Nazjonalista u mux fuq xi konvenzjoni partikolari. One ħares li xitajt il-liġi tal-Konsilli Lokali. L-iktar li jispika fi ċirkostanzi attwali għasub artiklu 3 ta' l-artiklu tal-liġi. Dan jgħid li konsil lokali ġdijt li nħatar minn flok dak li jkun għadu kif ġiċolt, jkun jistajb għajopera bissa kem tkun ser ta' sal id ta' propja tal-elezzjoni ta' għara tal-istess konsil. Dan ifisser li jek il kunsil ta' taslima jieġi xolt, konsil ġdijt ikun elet tal-sena waħda biss, għalix l-elezzjoni lokali propja f'dil lokalita kella sirf marzu ta' sanohra. Konferma ta' kem iċxoljiment tal huwa wabbazat fuq il-konvenjenza politika tal-Partit Nazjonalista għall elezzjonijiet lokali ta' xarajn Iktar u iktar l xlinkwiet fil-maġoranza nazjonalista f'taslima ilu li beda millin inqasena u nofs, izdu għabississa illi għetikum meddet bċoljiment. Fis-sena 2010 f'Malta kien hawn aktar minn 63.000 persuna friskju ta' faqar għal-ċitħul taħħu ma kienxieqbes il-6.260 euro fiss-sena. Il min informazzjoni publikata mill-NSO jir li matul l-2010 tħul medju tal-familja maltin kien kważi 30.000 euro fiss-sena. Dani fiss-sert naqis ta' 1% medju l familji maltin ir-reġistraw matul mat is sena qabel l-2009. Matul is sess sena kien għun aktar minn 63.000 persona li tħul taħħu ma kienxieqbes il-6.260 euro. Għal-daqstant, dawn il-persuni u ma konsidrati li u ma friskju ta' faqare. Intraprenditor li għandu negozju tijaw f'paċi fil-jajt li sitwazzjoni situazzjoni għan negozju ta' divertiment fi zmin tal-festi tal miliet ta' kull sena, jtissira ktar aktar diffiċli. ħames jew wara li ġew fit parti so ċelebrazzjoni tuħra brabta mal l u l-ewel ta' sena, in nies involuti fil-qasam ta' negozju jibdew jamlu l-konti ta' xom biex xeraw kif marru. Fil-fenek mill mill-ġerti u jajt li l-andament ta' negozju se mod differenti minn dawk involuti. L-autorita maltija l-kompetizjoni u affariet tal-konsumatur għandaturi aktar impen fejjitlu l-interessi tal-konsumaturi. Diversi konsumaturi tal tal-melita xi l-ċivew itra it biex ħalsu aktar għal-serviz ta' internet aktar veloċi. Daw il klienti għadhom sal ma jaffu s-serijġi minn il-kasmar u dim l-autorita maltija għall affariet tal-konsumatur. L-istasġera fil-kasta itra mi mil kumpanija li klienti taħħa. Ikellim e ewlin il-laborista drittijiet tal-konsumatur Michael Farrugia għal fiż zewċ kaz il-konsumaturi jistenna gwida fl-iqsarż min possibli min naħat tal-autorita għall-affarijiet tal-konsumaturi. Singapur et naqis fi salarju tal-membri tal-kabinet. Min kiet naqis ta' 36% fis salarju tijaw, il-Prim-Ministru ta' Singapore li l-Long xorta jibqawjet mill-aktar meċċeja mħalsa fi d-dinja b'salarju ta' ftit aktar minn 2 miljon dollaru fis sena ekvivalenti għal madwar 1.100.000 u euro. Dan jek ferma dakke li għat jġri f'pajizna fej il-Prem-ministru Malti Lorenz Gonzi għaddej bid-deċizjoni li għat jizjeda ta' 500 euro li u l u l-isħabu membri tal-kabinet. Għal komplement tal-jum tal-ħamis, temp se jkomplim bil-possibilta ta' xaħal ta' xita li sirfti temp saħħa b'waqt t-zbieħ. Vizibilta tajba, ħafif għal-moderat mil-punet majistru li sir għawi mil-maestral fil-axija u qawwi ħafna bil-lejl. Baħar għawi li sir għawi ħafna imbat għal-moderat mil majistral li sirfti t-lixen. Temperaturi l ogħla 15 il-grad, l 12 tal-bahar 17 il-grad Celsius, indiċju veta t